Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' kommess li jħares is-settur marittimu ta' pajjiżna filwaqt li jkompli jara fil-potenzjal li dan is-settur qed iħalli u jista' jkompli jħalli fuq l-ekonomija tagħna. Il-ġimgħa l-kellim tal-Oppożizzjoni għas-settur marittimu u x-xogħol Ivan Castillo għamel żjara fil-Valletta Cruiseport fejn hemmhekk intlaqa mill-kap tal-operat ta' Ports Holding u kap eżekuttiv tal-Valletta Cruiseport Stephen Xwiereb flimkien ma' membri oħra illi jaħdmu ma' din il-kumpanija. Ivan Castillo wassal il-viżjoni illi għandu l-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur, settur li huwa wieħed mill-pilastri fl-ekonomija ta' pajjiżna illi jħaddem 20,000 ruħ. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista irid jixpruna iktar lil dan is-settur filwaqt li jkun hemm iktar investiment sod u sigur fit-tul. Ivan Castillo semma kif is-settur marittimu qed jaffaċċja sfidi ta' spazju, għalhekk huwa importanti li jsir iktar investiment f'dan ir-rigward sabiex ikunu jistgħu jidħlu aktar cruise liners f'pajjiżna. Il-baħar huwa wieħed mill-ikbar riżorsi illi għandha Malta, għalhekk spjega Ivan Castillo għandna nużaw dan ir-riżorsa sabiex jinħoloq iktar xogħol ta' kwalità u valur miżjud. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruiseport fisser kif din l-industrija żviluppat matul is-snin hekk kif id-domanda għal dawn il-vapuri komplet tikber. F'dawn l-aħħar snin kompla jiżdied in-numru ta' passiġġieri li jaslu f'pajjiżna għal btala qasira fejn dawn iħallu bosta qlieħ fl-ekonomija ta' Malta. Huwa tkellem dwar l-importanza li jkompli jsir iktar investiment fl-infrastruttura sabiex dawn it-turisti jkollhom l-aqwa servizz u esperjenza mill-aqwa f'pajjiżna. Il-proġett tal-Valletta Waterfront kien investiment illi sar taħt Gvern Nazzjonalista u kompla jiżviluppa u jikber matul is-snin, tant li llum sar wieħed mill-isbaħ portijiet fil-Mediterran li jilqgħu l-cruise liners.